Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena ġew allokati 377 post ta' akkomodazzjoni soċjali waqt li mill-bidu tas-sena l-oħra s'issa kien hemm iżjed minn 900 familja li nataw saqaf fuq rashom mill-awtorità tad-djar. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli Rodri Galdes waqt il-konferenza id-dar ta' għada fejn kompla li fuq sentej il-Gvern se jkun investa mal-150 miljun euro f'dan is-settur u spjega li matul l-2024 aktar minn 12,300 familja b'kollox ibbenefikaw mill-iskemi varji tal-housing fosthom dik tal-first time buyers u tal-equity sharing waqt li llum f'pajjiżna 85% tal-familji huma sidin ta' djarhom il-Gvern se jibqa' joffri aktar alternattivi għal dawk li ma jkwalifikawx għal akkomodazzjoni soċjali fost l-oħrajn semma il-proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli fi proġett flimkien mal-Knisja li jaħseb għal ħolqien ta' 260 appartament li se jinbiegħu bi prezz li hu 30% orħos mis-suq. Semma wkoll il-Gvern se jkompli jwiesen lill-anzjani u lil dawk vulnerabbli finanzjament għal mezzi bħal stairlifts u liftijiet ġodda. Fakkar fi skemi bħal nikru biex nassistu li biha ibbenefikaw 1300 familja wara investiment ta' 38 miljun euro fl-aħħar 8 snin. Il-Ministru Galdes qal li l-impenn tal-Gvern jibqa' dak li jnaqqas aktar il-lista stennija, iżid l-istok ta' akkomodazzjonijiet affordabbli u jgħin aktar familji jsiru sidin ta' djarhom.